F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn ftit ieħor ser tibda l-ewwel edizzjoni ta' Prime Time ta' din il-ġimgħa. Ħaniftaħ il-ġimgħa ma' Joseph Kawki mill-Licorice. Bħallum ġimgħa eżatt tibda l-edizzjoni ta' Licorice ta' din is-sena. Din is-sena Licorice fejn ser joħodna il-parteċipanti nafu minn huma, però d-destinazzjoni għadna le. Licorice ta' din is-sena ħajkun kattiv daqs is-snin li għaddew. Din l-edizzjoni ta' din is-sena ta' Licorice hija 19 l-edizzjoni tar-reality. Illejla minn Joseph nixtieq nisma' t-tim tal-produzzjoni li ma' edizzjonijiet li ma' pajjiżi kienu l-iktar diffiċli għalihom, però fuq kollox illejla minn Joseph irid nisma' l-istorja ta' kif waħda mill-edizzjonijiet waqt il-filming ta' Licorice mar iġib l-ikel għat-tim u għall-parteċipanti ta' Licorice u l-affarijiet ma marrux kif kien mistenni, spiċċa f'baħar minn mill-isrieb. Niltaqgħu ma' Joseph minn hawn ftit ieħor Prime Time ħajbda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. St. Thomas Hospital. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Experience life with Bridgepoint. Sara tat-tajba u nilqakom għal Prime Time ġimgħa ġdida ta' Prime Time għal ħafna din il-ġimgħa ħatkun ġimgħa qasira għax nhar il-ġimgħa festa pubblika u ħajgawdu weekend ta' 3 ijiem. Jekk tridu tkunu tafu d-dettalji ta' x'qiegħed inservi l-mistiedna tiegħi, tistgħu titru fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv u anke fuq Instagram u hemmhekk issibu video bil-pjan kollu kif tistgħu tippreparaw id-dar tagħkom dak li qiegħed inservi lill-mistiedna tiegħi illum qiegħed inservi hot cross buns faċli ħafna biex tagħmluhom u vera jiġu tajbin. Wasal il-ħin biex illaqgħakom mal-mistieden tiegħi llejla l-kaptan ta' Licorice nilqa' miegħi lil Joseph Kawki. Kif int? Kif aħna wien? Alright, tajba. Kollox lessa nhar it-tnejn. Next question. Tista' takkomoda ruħek Nelly wasal. Xi darba nibatuha Licorice Nelly? Ejja, bħal kollha. Nimmaġinala. Bla audition, lesta. Ġewwa mill-ewwel. Tradizzjoni ta' Prime Time nirreġistra lill-mistiedna kollha tiegħi. Dettalji isem ikun jom. Joseph Kawki. Joseph Kawki. Weħlet lit-typewriter. All right, okay, tlaqna. Data ta' twelid. 23 May 85. Iġifieri ħataqlaq 38. Thank you for rubbing it in. Fejn inti mwieled? Pieta. Pieta, residenti, Birkirkara. Birkirkara, professjoni, Production Manager. Production Manager. 50 kliem kif tiddeskrivi l-edizzjoni ta' din is-sena ta' Licorice. Dis-sena tajba. Dis-sena tajba x'jiġri letteralment minn kollox. Ara li qed nagħmlu sena wara sena huwa li nafsu iżjed il-parteċipanti. Issa kulħadd jaf pressa poco x'inkludi, allura kulħadd jitla preparat. Din hija il-19 19 sena, ekku. Meta tħares lura, jirnexxielek tażel li ma' edizzjoni l-iktar li kienet għad ma jibsa għalikom għat-tim tal-produzzjoni. Għat-tim? Ara kull sena jkun hemm xi ħaġa li tkun diffiċli, imma naħseb waħda mill-iżjed diffiċli kienet Bangladesh. Għaliex? Ara, jiena il-gwida li kienet jgwidana minn hawnhekk li mbagħad skoprejt li huwa mlaħħaq fit-turiżmu falli naf. Kien qalli qabel ma tlajna xi ġimgħa qabel qalli ċerti li tiġu hawnhekk, jiena ċerti. ċerti ġewwa tipo fit-turiżmu wara skoprejt. Għaliex hekk ma jiġux turisti, u fatt jekk taqra fuq il-pajjiż turisti ma jmorrux. U wasalna l-International Airport u ma kien hemm ħadd li f'xi żewġ Ċiniżi li hemmhekk jaħdmu. U dal-pajjiż huwa partikolari ħafna, ġifieri hemm affarijiet li għalina huma strambi ħafna. Eżempju, personal space. Għalihom personal space m'hemmx dik id-distanza normali. Mela jissib iżemm xi ħamsa ruħu duru miegħek u jekk għandek tatu jien ma kellix jippruvaw naħħuha jaraw x'jiġri. Jiġri esperjenza jibsa. U imbagħad meta issir daqsxejn tqila, daqsxejn diffiċli fejn ħun kollu li tesperjenza l-fizzja teħem għal ħin kollu tipprova taħdem. Kun kollu nies, poplu nistgħu warajna, kulħadd kurżita u hekk tispiċċa xejn tiring. U meta tħares lura lejn l-edizzjonijiet li kellkom kien hemm xi edizzjoni fejn vera bżajt. L-istess jiġru ikun hemm episodji imma naħseb Belize
Għanna konna manna Guatemala, mbagħad manna neighboring country, Belize. Konna f'sitwazzjoni daqsxejn vera partikolari ħafna lix morna f'dal villaġġ in the middle of nowhere. Ovvjament ma jkunx hemm pulizija, eċetera, eċetera. Ħlief ikun hemm il-kap ta' dal-villaġġ li huma sejħulu polis imma għalfejn ta' biex tuħtitlu. U inti, ovvjament, konvint li da ħajsalva d-dinja, jekk għala xi ħaġa tkun tkellem il-pulizija. Il-problema dil-pulizija dan kien wieħed mill-inċinisti seta' joħroġ mill-villaġġ, kien imur jixrob, kien xorban. Ma tantx kien ta' stoffa. Saqsa għal-kapo skwadra. Għalik? Għalija, ovvjament ma kienx qed jara art. U aħna bħala tim niftemu ħafna, għallu li tina ċans ħaniċċekjaw da whatever. U għet mill-kameraman li kien tal-amana kien għanqol dal-persuna u nduna li kien vera armat. Kuraċ mill-parteċipanti, zero, beżaw iżjed minni, naħbejt ġod id-dar li ovvjament u kien jaff bija. U nixxilhom jikkalmaw jieħduh il-barra. Ma fejridek? Ma naħseb li iżjed ħaġa li dejqitni aktar mill-li bżajta xi ma ġejġ buċċ miegħu da li kien armat bis-serjetà. Għax eventualment ma tiċċekkjaw, ħarġuh, ta' parsaħdu il-bar, taf kif biex il-persuna jikkalma, u dan il-vera kienet arma u kien perikoluż da, għaliex in-nies tal-villaġġ kienu qed jiskerħu huma stess, fimt, ġifieri. Ġo, jekk nitkellmu fuq l-edizzjoni ta' din is-sena, il-parteċipanti nafu min huma, rajna xar parteċipanti, imma dawn huma dawn l-għaxar parteċipanti biss ħajkun hemm jistgħu jinbidlu. Diġà tistaqsi ħafna. Diġà tistaqsi ħafna. Ara, hemm daw l-10. Twist and turns dejjem ikun hemm fl-ikrix. X'sa jiġri minnhom għalissa mhux se niskopru. Però aħna nafżawhom xi ħaġa u din nafżawhom kull sena li huma jafu li jista' jkun hemm l-eliminazzjonijiet. Mill-ewwel siegħa sal-aħħar sigħat li jagħmlu waqt l-avventura. Ġifieri id-destin tagħhom da ma jafux. B'xi mod jaraw li posthom jibqa' hemmhekk sal-aħħar. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. If it's cheese, it's Fior di Vita. Ġo, għal-kem li kirix kelkom 19 l-edizzjoni, il-parteċipanti xorta ma jkunux jafu xed jistennihom. Le, ara, il-verità hija li dak li jkun meta japplika ikollu idea tal-programm x'inhu. Ġieli nintaqgħu ma' dawk li ma jsegwuhx ta' wkoll u xorta li jkunu interessanti. Però dak kullan tagħna, ara l-onet meta tgħixha differenti milli tara fit-televiżjoni, fehmt? Ġieli jekk inti tkun bil-ġuħ bej tgħixha u bej tkun fuq is-sofan tikkummenta inut li tajt jien xilu kapaċi, ġieli jkollna li żjed nifsaħħithom li they break down easily. Imma ma jkun jafu b'xejn, assolutament. Ġiek ħajtilqu mixja ma jfux kemm twila u destinazzjoni. L-edizzjoni ta' dis-sena li ħatibda nhar it-tnejn wasalli għall-widnejja ma nafx hekk vera jew le, li mill-ewwel episodju ħatibda b'ħafna tensjoni. Waslet għandek. Għanajlek, dis-sena bdejna fuq kull sena ngħidu ejja dis-sena nitilgħu nibdew jisqat faġġara xejn bejniet naqbel ma nitilgħu. Intqajna u kien hemm bidu vera komplikat, ħafna u vera diffiċli. Li kważi badna fuq seq waħda, it wasn't easy. U meta jiġri jekk tkunu qegħdin barra minn Malta, il-kuntatt tagħkom hawnhekk? Aħna nqasmu, aħna Malta u tim, ikun Wendria u t-tim tagħha li jibqa' dej xogħol kważi 24 sija ħabba time difference, dawn jibqgħu xi kultant jaħdmu bil-lejl għax aħna jkollna eżempju jekk hemm l-eliminazzjonijiet, aħna vera l-parteċipanti jiġu Malta, irdu jissettjaw jaraw flights, eċetera, u affarijiet ħżiena irridu huma jikkoordinaw. Isolvuhom. Suppost fuq il-linja għandna magħna lill-Andrea Kassar, ovvjament il-preżentatriċi tal-Ikirix. Andrea qed tismani? Iva, tisimgħek alright u Good evening. Isma' l-libsa nhar it-tnejn lesta? Nhar it-tnejn hija mela l-arflem. Isma' kurzita. U bada biha. Isma' kurzita min jaf il-ġranet li t-tim ikun qiegħed barra minn Malta jiffilmja l-Ikirix. Jirnexxielek torqod inti hawnhekk. Skont, meta jkun hemm time difference kbir, le, għaliex ikunu għaddejjin mal-lejl, it-telefon dejjem mixaw, aħna nkomplu nittrekkjawhom minn Malta lin kollu. Allura le, ma tantx torqod. Isma' Enda, naf li ma nistgħux niżvelaw ħafna dwar x'ħajjiġri nhar it-tnejn, imma jgħidli di biss. Kien hemm mumenti fejn ħsibt li jista' jkun li l-parteċipanti ta' din is-sena mhux se jaslu fid-destinazzjoni?
Iva, l-ewwel 10 minutes tal-avventura. Ġifieri bil-kbir mill-ewwel dis-sena. Oh my God, yes, eżatt, ġifieri worst ever, Issa nitqota. Isma' Andrea, grazzi tal-li Għat ma tista' tkun graw, kif tista' tkun aqar minn di? Kull sena waħda isbaħ minn l-oħra. U kull sena tkun għar mbagħad. Yes, it doesn't get better for some reason, ma naf. Andrea, grazzi tal-li kont magħna, aħna looking forward ħafna biex narak nhar it-tnejn. Grazzi. Thank you, grazzi, ciao. Ciao. Ħammorru għal ħżajr ta' riklami, Joseph, kif niġu lura nixtieq nitkellmu naqra fuq l-edizzjonijiet tal-passat tal-Licorice u nixtieq nisma' wkoll naqra dettalji kollha kif spiċċajt f'baħar minn l-isrieb, tiblek il-fidek. Pa' hemmhekk. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarquċċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqlaq aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għand l-ispiżerissi prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Tile and Style, the Tile Center at Birkirkara Bypass. Follow us on Facebook. Waqt xi film interessanti jew il-bogħod mill-ħsejjes wara ġurnata twila u stressanti. Jekk qed tgawdi l-kumpanija fiż-żiffa ta' flaxija jew xi ikla romantika u Maltija. Qalb kbira nilqgħuk biħġarna għax dejjem hemm għalik. Maltija, pura, innemnem. Nemnem, xema artiġanali magħmula b'imħabba. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 2 foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point. At Good Earth, we pride ourselves on the quality of our products. We are committed to deliver to your table the finest and most natural ingredients, sourced from responsible suppliers across the globe. This Easter, benefit from 20% off on pure ground almonds and 25% off on plain and wholemeal flour. Good Earth, where natural foods is our passion. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work. The time you felt loved and couldn't get enough of it. And when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. Total, a range of high-quality tools at affordable prices, offering value for money both for DIY enthusiasts and professionals. Total is a great choice. Total Tools Malta. Follow us on Facebook. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura l-prime time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Joseph mit-tim ta' Licorice nhar it-tnejn tibda l-edizzjoni ta' din il-sena ta' Licorice. Bħalissa ġew kulħadd jistaqsi ta' Licorice fejn marru. Naf li ma tistax tgħidli. Mhux bħalissa biss. L-inkubu tiegħek kull fejn kun fejn mortu fejn mortu. Jew kellha ma tistax tgħid, jew tistax tgħid. Qabel titilqu l-partiċipanti ma jkunux jafu fejn sejrin. Lera. L-airport nagħmlu l-ewwel flight u hemmhekk isir jafu mbagħad qabel il-gate. Mhux se tgħidli fejn mortu, mgħidli di biss, mill-parteċipanti kollha. Kien hemm xi ħadd minnhom li ġieli marda l-pajjiż jew le? Le, mhux pajjiż daqshekk ovvju. Jiġifieri daw ħadd minnhom ma kien mar. U r-reazzjoni tagħhom meta kienu jafu fejn sejrin? Ara daw ikunu l-ewwel ġurnata kulħadd jisu l-ċassat. Jintaqgħu l darba fl-imkien ma jafux fejn ħajmur ma Għax huma ħadd ma jkun jaf il-xulxin. Jew nkella jekk hemm xi ħadd jaf il-xulxin jiskopru l-airport.
Allura kuħat tkun daqsxejn overwhelmed. Mbagħad ngħidilhom il-pajjiż u tipo immaġinajt li hekk ħafna minnhom mhux vera. Imma jibdew ħolmu kull pajjiż, ħsibna l-ħammar ma tajba. Joseph, tul l-edizzjoni li għaddu, ovvjament l-numru ta' avventuri li kelkom indeskrivibli, ma tistax tot kemm kelkom avventuri, però l-iktar waħda kif jgħidu bil-Malti li tinkiteb tiegħek kienet li spiċċajt f'baħar mimli-sriep. U di mhux naħseb qas il-kru kollu ma kien jafu għadi, għax di ġrat li mhux iffilmjata, ħadd ma kellu x'jaqsam. Ġara eżatt, imma kif? Mela dik ħadnihom fuq gżira diżabitata, żgħira ħafna, eċċetera. U daw vera jkunu hekk. U x'pajjiż kontu? Vietnam, jirli. Ħadna l-partiċipanti u avżawna li din l-island titla' fuqha bil-mixi jitla' livell tal-ilma u jinqabdu stranded. U għalina dak kien kunċett sabiħ għall-programm li tara l-partiċipanti mixin u mbagħad jinqabdu fuqha ma kinux jafa jiġri hekk u spiċċaw jqogħdu hemmhekk. U x'in issettiljaw jien għad orrajt ħadħammur lura bil-mixi fir-ramel, kien hemm daqsxejn tul, qatt ħonġib li kera l-kru. Mort u xi wasalt insomma biex ma ntawwalx, xi wasalt on the mainland indu ngħid li m'hemm xejn fil-viċin u kelli nivvjaġġa għas-city u l-kmod kienet hitchhiking. Għamilta waqqaft il-karozzi, plis wasluni saċ-ċentru u lingwa diżastru, wasalt, xtrajt u di ħadet it-tul ma biex nixtri dal-ikel. Sibċat ma wassalnex miċ-ċentru s-sib lura, għalli ċaw d-lam ċappa u ngħid l-ilma, il-livell tal-ilma tela. Jien naqsam lura jien qatt taħira u li jien qatt naqsam, mhux problema naqsam. Mobile reception xej, eċċetera, so kont qed narhom fil-bot. Sibt ġuvni tal-lokal bis-sinjali għalihom ma tagħmilx differenza. Bl-ikel fuq rasna, fuq rasu miskin tat-tifel bil-basket kollox ixxarrab, eċċetera. U ndunajt l-ilma wasal saw. Għaxi ma konx naf kemmu font. Tkun miexi tajt m'hemmx tagħmel. Ħanimxi aħna salu. Rawni mill-bot, inut li ħadd ma jiġi. U kien hemm il-kurrent niftakar u communication xejn ma dal-ġuvni ħabba l-lingwa, ma jent minnhom għalli għamil is-sinjal tipo u jiena nispera mhux qed nifhem sew, insomma. Għatlu insomma spjegali u fimt sew xi wara ċekkjajt l-għada, insomma. Li f'dan l-ilma kien mimli sriep tal-baħar. Ara kemm ġrejt. Palta Tom and Jerry probabbli tlajt fuq il-baħar. Ġejt fuq l-ilma. U bdejt tasal. Joseph, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaq' miegħi l-lejla, nawguralkom ir-risq għall-edizzjoni ta' din is-sena, komplutuna ħafna emozzjonijiet għax ta' kull sena żgur li taqblu miegħi intom l-Kirx sena wara l-oħra. Episodju wara li ħorritina ħafna emozzjonijiet. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Fil-fatt grazzi għal Fior de Vita, għalli kanna selezzjoni sabiħa ta' bacon li jekk ħadd ikkombina mal-ingredjenti favoriti tiegħek, żgur ser toħroġ dik it-toba perfetta kif ukoll grazzi għal Nemnem għalli kanna xemel li kull darba li ħadd ixela ħadd iftakar fina għax ħadd imla kull imkien briħa vera tfuq. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-sera tat-tajba. Grazzi. Lilkom it-telespettaturi ħanidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, nawguralkom il-lejli tajb, ngħid grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovduli il-ħwejjeġ u nfakkarkom li bħallum ikonna kompetizzjoni ġdida flimkien ma' Teljen biċ-ċans tagħkom li terbħu rigali grazzi għal Teljen, tridu tirrispondu tajjeb għal dik id-domanda sempliċi li hemm fuq il-paġna ta' Facebook. Jekk tirrispondu tajjeb intom tkunu qegħdin fiċ-ċans li grazzi għal Teljen tkunu rebbieħa. Nawguralkom il-lejli tajjeb, grazzi tal-li segwejtuna u niltaqgħu għada fit-8 u 10. Saħħa, ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Colliers Greek yogurt. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. St. Thomas Hospital. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Experience life with Bridgepoint. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.